Welcome l-ewwel episodju ta' Rokna Eats, illum ġejna l-Sfinx għax ħarġu pastizz ta' Truffle. Ħajdu miktar mir-relazzjoni ta' Ellen u Chelsea. Korri miegħek ċawnek qed nistennew għax għandna 10 minuti biex nieħdu ta' Truffle pastizz. Hopefully jkun tajjeb. Issa naraw. So, ġibt żewġ pastizzi ta' Truffle għax taf inti korri għadu ma ġiex, mar jieħu naqas laxi. L-aw sħana minn, u nġib laxi, no? Ifa, ma' sħana tbossed ġejna hawnhekk fil-park qegħdin għawdex. Ħallik mill-loħ. Nġiġu ma dawk ta' Truffle? Ta' Truffle. Ġodda. Ġodda, hopefully ma jħarqux daw dawk kif joħorġu mill-forn. Jħarqu, men. Fuck it, eh, din kien dejja daw. Jibu kien jħarqu. Mux ħarqu. Iġu ta' rekorta, manduna aktar toma. Asna, fisu Truffle. Għandu Truffle. Truffle. Jena, kemm inti rating? Kemm inti out of 5? Out of 5? Taka. Għajn drobni Truffle, ġiviri. Isu paste. 3.5 ħam. Sorry, 3.5. Aħjam minn tal-rekot, normal, eh? Eħe, le, aħjam minn tal-rekot. Għandu dikit naqqa tomat ta' Truffle. Għan sekund, għan bħu l-filling biz, ha? Aħbak miħa. Arċa din, ja. Taj, bħe sorry, 3.54. Tafna, ħaraq l-sini. Ija, taw, recommended, recommended, recommended. Għan naħħa ideja. Thank you. Recommended. Għan għan limis. Aħbar, da. Għan sekund, għan t-tħfor, ta? Għax, bered naqrissa.